Fuq ix-xifer tal-Belt Valletta insibu il-Forti Sant'Irmu. Forti li għal snin ilha tħares fuq il-port ta' Malta. Fis-seklu 16 il-kavallieri bnew din il-forti u min jaf kemm il-bastiment għadda minn taħt is-swar tagħha. Bastimenti mimlija ikel, wawar u oġġetti deħlin fil-port tagħna. Wawar u ikel li għal sekli kienu użati biex jagħtu toma lill-kċina Maltija. Iżda llum ħankunu qegħdin nitkellmu fuq ingredient kemm xejn stramb. Ingredient li kien jiġi minn fuq qoċċata ta' vulkan, blokok tas-silġ. Is-silġ kien kumdità li Malta kienet qaċċana għalih, speċjalment fil-xhur sħan tas-sajf. Bastiment ħafif ħafna li kienu jsejħulu Tartana della Neve kien jitlaq minn pajjiżna kuljum, minn Malta għal Sqallija minn Sqallija għal Malta. Dan il-bastiment kien iġib is-silġ mill-Etna. Biex il-merkant Malti jagħmel ftit aktar flus, ġeneralment mas-silġ kienu jinżlu wkoll xi ftit prostituti, speċjalment meta kienu ikun hemm il-flotta tal-ordni jew xi flotta ta' potenza allejata ġewwa l-port u ma kienx ikun hemm biżżejjed silġ u prostituti fil-port ta' Malta. Fl-1770 il-merkant li kellu monopolju sħiħ fuq dan is-silġ kien jismu Salvatore Vella. Dan kellu l-imħażen tiegħu ħdejn fejn illum għandna Victoria Gate u minn hemm kien ibih is-silġ tiegħu lil dulċira kollha tal-Belt Valletta. Il-teknoloġija biex is-silġ u ġejn Malta ma jdux kienet kemm xejn ikkumplikata. Ix-xjenza warajha kienet għadha primittiva iżda effettiva ħafna. Is-silġ kien jasal Malta biex jintuża għal ħafna affarijiet. Fosthom kien jintuża biex ikessaħ l-imbit. L-imbit abjad li dak iż-żmien ħafna minnu kien jiġi mill-Borgonja. L-imbit kien ikun kiesaħ u perfett biex jirrinfreskak fis-sħana u fis-sajf Malti. Is-silġ ukoll kien jintuża għal ġelat. Id-diversi dulċira li kien hemm ġewwa l-Belt Valletta kienu jużaw dawn is-silġ biex jagħmlu riċetti varji biex jagħmlu dawn il-ġelati li inti stajt idduq u tixtri ġewwa l-Belt Valletta. Fl-1746 il-Grammastru Pinto kien qiegħed hawnhekk il-Barrakka ta' isfel. Kien qed iħares lejn il-port il-kbir u minn wara Sant'Angelo ra l-flotta tal-Ordni ta' San Ġwan ħierġa biex turi l-qawwa tagħha. Dak il-ħin fix-xemx ta' Marzu il-Grammastru ordna ftit ġelat tal-frott li kien popolari ħafna hawn Malta dak iż-żmien. Grazzi. Ir-riċetta tas-sorbet tagħna llum hija riċetta tal-larinġ tal-bakkaljaw. Sorbet magħmul mill-ġamm tal-larinġ tal-bakkaljaw jew inkella kif insibuh fid-dokumenti larinġ tal-bergamotta. Din it-toma kemm xejn qarsa kienet popolarissima ġewwa l-Belt Valletta. Infatti, il-kittieb Ingliż Patrick Dryden fl-1755 jiktbilna li minn San Anton kienu jibagħtu lir-Reġina ta' Franza, Marie Antoinette, siġar tal-larinġ. Is-siġar tal-larinġ kont isibhom madwar il-gżira kollha tagħna. Kont isibhom f'San Anton, kont isibhom ukoll ġewwa l-Buskett ħdejn il-Palazz tal-Verdala. Dan il-larinġ kien jiġi maqtuħ u isir ġamm permezz ta' ammonti kbar ta' zokkor. Immaġinaw dan, larinġ tal-bakkaljaw Malti, silġ minn Sqallija u zokkor mill-Karibow. Flimkien kienu jagħmlu r-riċetta tal-lum. Riċetta ġejja minn madwar id-dinja kollha.
Illum aħna qegħdin nistidnukom biex idduqu din ir-riċetta li kienet issir ġewwa pajjiżna madwar 200 sena ilu. Aslu wasla sal-belt, ħudu kafè f'waħda mill-pjazzett li għandna fil-belt kapitali tagħna, ħudu sorbe u apprezzaw l-istorja twila tal-kultura tal-ġelat u tas-sorbe ġewwa pajjiżna.